Ir-rappreżentanti ta' Mott MacDonald ċaħdu li kellhom xi konflitt ta' interess meta kienu qed ifasslu il-Master Plan ta' Paġeville. Master Plan li ma fasluhx waħedhom, iżda kien hemm ukoll involviment ta' ditta oħra ta' fama mondjali Broadway Malien. Dawn id-dikjarazzjonijiet saru waqt smieħ tal-Kumitat tal-Parlament tal-Ambjent u l-Iżvilupp fil-jum li tqajmu mistoqsijiet peress li l-arkitetti ta' Mercury House, proġett propost tal-Paġeville, kienu talbu pariri minn għandhom. Iktar minn hekk, ir-rappreżentanti saħqu li l-ebda kumpanija ma avviċinat il-Mott MacDonald waqt it-tfassil tal-Master Plan. Għad-domanda ħafna drabi b'ton arroganti tal-membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, ir-rappreżentanti spjegaw illi f'kumpanija internazzjonali ta' konsulenti illi tħaddem ma' 16,000 konsulent tinżamm separazzjoni stretta bejn sezzjoni u oħra. Dan fil-waqt li fakru illi l-kuntratt jitlob li jkun hemm konfidenzjalità li assiguraw illi nżammet. Iżda mhumiex biss dawn il-prassi li prevjenew potenzjal ta' konflitt interess għaliex ir-rappreżentanti tal-kumpanija saħqu li malli ħadu l-proġett ta' Paġeville taħt idhom kienu konkludew ix-xogħol ta' Mercury House u ma ħadmux fuq iktar proġetti li potenzjalment setgħu jinbnew fiż-żona. Il-membri tal-Oppożizzjoni qafsu kemm setgħu biex juru li hemm konflitt ta' interess. Għaddan in-nies ta' Mott MacDonald spjegaw kif kien f'Marzu tal-2016 l-ewwel darba li rċivew mingħand l-Awtorità tal-Ippjanar biex jaraw kienux interessati fl-iżvilupp tal-Master Plan ta' Paġeville. Dan flimkien ma' ta' kumpaniji internazzjonali oħra. Eventwalment ix-xogħol ħaduh f'Mejju 2016 meta x-xogħol fuq l-inġinerija ta' Mercury House kien lest. Fil-fatt ma kinux huma li faslu l-proġett ta' Mercury House li skont dak ir-rappurtat iġib l-isem ta' Zaha Hadid, l-arkitett ta' fama internazzjonali li mietet ftit ta' xhur ilu. Għalhekk ċaħdu li ħadmu għall-awtorità tal-ippjanar u l-interess privat fl-istess żmien. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri qalet li l-Gvern għadu kif kien informat b'dan li qed jissejjaħ konflitt ta' interess potenzjali. Ir-rappreżentanti ta' Mott MacDonald saħqu li ma kellhomx l-irwol li jiddeċidu jew ibidlu d-disinn tal-għoli jew il-kobor tal-binjiet fil-Master Plan għaliex din il-parti kienet assenjata lil Broadway Malien fil-waqt li xogħolhom kien li jaraw li l-bżonnijiet tat-trasport u l-infrastruttura tal-pjan ikunu adekwati u jikkonsolidaw il-pjanijiet f'dokument wieħed.